Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iddikjara fil-Parlament li s-servizz tal-Air Ambulance permezz ta' helikopter għal pazjenti għawċin li jkollhom bżonn kura f'Malta bilkemm intuża. Saħansitra prova jagħti l-impressjoni li dan is-servizz essenzjali li jaf ifisser ħajja jew mewt tal-pazjenti qatt ma ntuża minn tnieda f'Awwissu ta' sentejn ilu. Illum dal-helikopter li s'issa għajla jekk qatt intuża. Madankollu minn tweġiba l-mistoqsija parlamentari joħroġ li minn tnieda s-servizz xejn anqas minn 44 pazjent għawċi inġiebu għal kura f'Malta permezz tal-ambulanza tal-ajru li tinsab ibbażata f'Għawdex stess. It-tarif ingħata mill-Viċi Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn lid-Deputat Nazzjonalista Għawċi Fredrik Azzoppardi. Is-servizz tal-ġar tal-pazjenti bejn l-Isptar ta' Għawdex u l-Isptar ta' Malta permezz tal-helikopter ambulanza qed jitħaddem minn tobba u infermiera biex jassistu lil pazjenti tul it-traġġitt tagħhom lejn Malta u li permezz tiegħu tnaqqas il-ħin ta' stennija għat-trasport bejn sptar u ieħor tant li f'ċertu każijiet għamel id-differenza bejn ħajja u mewt. Permezz ta' dan is-servizz, il-pazjent qed jiġi trasferit minn Għawdex għal Malta fl-inqas ħin possibbli u m'għadux jistenna aktar il-wasla ta' helikopter tal-Armata minn Malta kif kien iseħħ fil-passat. B'reazzjoni għad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni, il-Ministru għas-Saħħa sostna li dan is-servizz salva l-ħajjiet ta' pazjenti għawċin. Aktar minn hekk il-kap tal-Oppożizzjoni tkaża bina, għax qed nsalvaw il-ħajjiet tan-nies u nħallsu 2,700 euro kuljum għal-helikopter. 2,700 euro. 2,700 euro tfisser ħajja ta' persuna, Mr. Speaker. Bis-servizz ta' helikopter qegħdin innaqsu iż-żmien tat-transitt. Biżjed minn siegħa. U għax jintuża, mhux vera la ma ntużax, għax jintuża kull ġimgħa jintuża u sa tisalva l-ħajjiet. Aħna lina ħajja tiswiżjed minn 2,700 euro kuljum u ma niddeqgħux nofqhom fuq l-għawċin.